Ajin. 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 Kau lah tisa yang lajin. Kau lah tisa yang lajin. Beef, spaghetti, macaroni, penne. Voila. Anak karwana, illum hasayer. Ajin differenza. U bih se namlu insalata. Ar-riċetta tal-lum għal orzo lentil salad għandna bżonn 6 tazzi ilma marfa melħ 280 gramma orzo għaġin 6 marf extra virgin olive oil 3 quarti ta' tazza għazz kannella 60 ml red wine vinegar 3 sinni tom bżaru melħ 20 gramma fresh dill basla ħamra żgħira 315 gramma feta cheese u 125 gramma żebbuġ. Mela hemmhekk hemm l-aġin isir għal 5 to 7 minutes, jiena ħanagħmel it-timer tiegħi ħalli we don't overcook. Okay. And there it goes. L-affarijiet li tagħmel miegħu huma l-importanza tar-riċetta. Issa, ma l-orżo aħna se nużaw bħala protein, se nużaw il-brown lentils. Jien hemmhekk naddaft il-lentils, aħna kważi borża se nużaw, naddaftom, irrinsjajtom, għamiltom ġa kazzola bilma motin about 2 inches above il-lentils. Tallija, ġiba jġbiri boiling point, mbaħt t-bexxaqa u tħallijom simmering for about 20-25 minutes. So, mbaħt, meta jisiru, t-drainja u t-kessa. Jina l-estejtom għalix aħna l-ħin ma jipermettix ħafna, għallura biex jekk aħna nimxu fil-ħin għalina u għal-kulħat. Ok? U dawk edinek soaked, not soaked, jġbiri bħal-bizu għek, just done. Beautiful scent tan-naneħ, hawn huwa n-naneħ li huwa tant komuni mad-dinja kollha huma ħafna riċetti, aħna l-Maltin dan nafu nużawh għax inħaltuh ma' ħafna affarijiet. Jiena nħobbu ngħid fuq il-ħobs meta tagħmlu l-ħobs bit-tadam. Bit-tadam bil-kunserva biż-żejt xi darba kultant jiena nħobbu wkoll nagħmel hekk. U nitfa dan il-fresh mint inqattaw kif qiegħda bħalissa, meta tagħmlu l-bruxketta, id-dar, meta tagħmlu il-ħobs bil-kunserva għal-guests u hekk, qattaw ftit naniħ, not just the basil, għaliex in-naniħ hu tajjeb ħafna u jagħmel rieħa sabiħa ħafna. Ħalli nibda billi nħallat id-dressing. Id-dressing sa jkun magħmul minn 1/4 cup bħal ma qalilkom Reni red wine vinegar huwa ħal li ngħidulu bħal tal-imbit. Okay, irrid ikun red wine vinegar. You know, just tabdux any vinegar, għax ma jagħmilx toma l-istess. Hawnhekk jonqosna ftit żejt, sa nitfa' xi ħames imgħarrib żejt ta' sebuġa. Waħda. Eħe u nqis. U anke lilkom nixtieqkom li tqisu when you're doing these things. Għamed intaraw għanna
il-colors and all the flavors, issaw ġewwa, ba' għandna my favorite cheese, li huwa il-feta cheese. This is a Greek feta, għax hawn ħafna differenti. Il-Greek feta hija more authentic, jiġifieri it's better, għaliex hija xi ħaġa li ġiet oriġinata minnhom. Okay, there you go. We toss it. Il-rieħa delizzjuża, jiġifieri m'għandix dubju li t-toma. How can you go wrong? Ma tistax. Ingredienti tajbin, aġin tajjeb. Aġina żgħira. Meraviljuża. Provawa.